Il-Gvern se jissokta bil-politika tiegħu li jwieżen u jsostni l-nies b'realtajiet differenti fis-soċjetà, fosthom l-anzjani. Dan se jagħmlu fost l-oħrajn permezz tat-tisħiħ tal-għotja għall-anzjani li jibqgħu jgħixu fil-komunità meta jkollhom 75 sena jew aktar, u anki tal-ħlas ta' bonus għal dawk li ma jikkwalifikawx għal pensjoni kontributorja. Dan ħabbru l-Prim Ministru Robert Abela meta ltaqa' mal-anzjani fil-komunità permezz ta' żjarat f'żewġ ċentri għall-anzjanità attiva. L-ewwel li żar kien iċ-ċentru tad-dimensja f'Ħal Safi, fis-Siġġiew imbagħad il-Prim Ministru Robert Abela segwa mill-qrib attivitajiet għall-anzjani marbuta mal-kreattività artistika, l-attività fiżika u anke l-kura u l-ħarsien tal-pjanti. Il-Prim Ministru qal li l-appoġġ tal-Gvern lill-anzjani jinkludi żieda oħra li diġà daħlet fis-seħħa l-pensjonanti, iżda se jseħħ aktar tisħiħ ta' għotjiet li se jkunu qed jingħataw fil-jiem li ġejjin. Flimkien ma' dawn imbagħad hemm inizjattivi maħsuba apposta għal dawk li żar il-Prim Ministru llum. Il-Prim Ministru Robert Abela fisser dawn il-miżuri bħala parti minn deċiżjonijiet favur in-nies u li huma maħsuba biex ikomplu jmexxu l quddiem il-pajjiż biex ħadd ma jaqa' lura. Dr. Abela ringrazzja ħidmet dawk li b'tant dedikazzjoni jaħdmu mill-qrib mal-anzjani u jgħinuhom jgħixu f'ambjent dinjitus. Jakkumpanja lill-Prim Ministru fiż-żewġ żjarat kien hemm il-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela.